Assumejt li Megbridge u 17 Black kienu biss gaming companies. Din kienet it-tweġiba tal-ex-direttur ta' Nexebiti Brian Tonna meta kien konfrontat bil-mistoqsijiet ta' deputati nazzjonalisti waqt ix-xhieda tiegħu quddiem il-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi, kumitat li qed janalizza l-iskandlu tal-Power Station tal-Electrogas. Il-persuna se nsemmi xtaq jinvesti f'recycling business u f'gaming company. Issa, meta li semmi li 17 Black u biex ngħidhom il-Mossack Fonseca ħalli jgħidhom lill-banek u Megbridge, jien assumejt li 17 Black u Megbridge huma l-gaming company li jipprova 17 Black għax ovvjament ma ċekkajtiex. Għad-domandi tal-PAC, Brian Tonna sqar li meta Konrad Mizzi mar biex jiftaħ kumpanija fil-Panama trattaħ bħala klient normali. Ġisu klientek, a walk-in client, mhux hekk? Ekku. Bisess ngħid li sar jafta minn il-kumpanija 17 Black mill-medja u kien f'dan il-moment illi tkellem ma' Keach Kembri. Mort għand Keach Kembri? Ejva. Mort. Id-deputati nazzjonalisti Beppe Fenekadami, Ryan Kallus u Kera Aquilina talbu lil Tonna diversi dokumenti, iżda dawn baqgħu ma weslux, bi Brian Tonna jgħid li sar rikors il-qorti imma qatt m'hemmx digrit. Għas-servizz li tal-Konrad Mizzi u Keach Kembri Tonna wieġeb li tħallas minn għandhom iżda ma jiftakarx kemm u qal li se fejn jafqu hemm prova li huwa tħallas minn Konrad Mizzi personalment, iżda sqar li m'għandux idea għandux kopja ta' dawn il-pagamenti. Brian Tonna ma weġibx lanqas dwar sanction letter li ħarġet mill-bank u lanqas dwar transazzjonijiet illi saru. Bid-deputati nazzjonalisti jaraw ftit stramba li Tonna qatt m'għaddilhom minn moħħu li seta' jkun hemm konflitt ta' interess. Ma ħassejx id-diċenza, naħseb dik il-kelma d-diċenza, illi għandek konflitt manifest ta' interess. Iġi inti spiċċajt, mela. Qed tinnavika għall-Ministru Konrad Mizzi din l-istruttura fil-Panama u New Zealand. Fl-istess ħin, ho paċenzja, fl-istess ħin, illi għandek inti maħtuh mill-Ministru u tirrispondi għalih għal dan il-proġett tal-Ena Malta. Id-deputati nazzjonalisti nataw tweġibiet illi qajmu kurżità kbira fosthom meta Tonna qal li ma jafx ta' min hi Megbridge u ma jinteressax. Dan meta fil-mezzi tax-xandir ġie żvelat li din il-kumpanija hija tal-kunjata ta' Sheng Sheng li kien klient tal-istess Tonna. Tonna qal ukoll li ltaqa' ma' Jorgen Fenek meta dan kien ikun preżenti għal diversi laqgħat ma' David Gallia tal-Ena Malta.